Il-Prim Ministru Bertabella flimkien mal-Ministru l-Ekonomija Silvio Xkembri inawgura l-uffiċini f'pajjiżna għal kumpanija internazzjonali Blockchain.com. F'din l-okkażjoni il-Prim Ministru qal li Malta tibqa' fuq quddiem net fl-iżvilupp ta' bażijiet regolatorji li jattiraw industri innovattivi fosthom il-fintech u l-assi diġitali sa li dan wassal biex pajjiżna jibni ekonomija moderna u reżiljenti b'opportunitajiet ġodda ta' karrieri ta' kwalità. Dr. Abela tenna wkoll li din il-politika marbuta mal-Viżjoni Malta 2050 li tiffoka fuq ekonomija immexxija għall-arfin u l-innovazzjoni brabta aktar b'saħħitha bejn l-edukazzjoni u l-iżvilupp ekonomiku. Minnaħa tiegħu il-Ministru Xkembri għall-industrija tal-blockchain f'Malta issa tinkludi madwar 30 kumpanija li qed jimpjegaw aktar minn 400 persuna. Spjega li l-pajjiż qed jattira operaturi ta' livell għoli grazzi għal regolamentazzjoni ċara u protezzjoni tal-investituri. Blockchain.com twaffqet fl-2011 fir-Renju Unit u llum toffri servizzi lil madwar 90 miljun klient fid-dinja. F'pajjiżna il-kumpanija li l-liċenzjata mill-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji għandha preżenza strateġika li tiffoka fuq il-governanza u l-konformità waqt li qed tippjana li tkompli tespandi l-operat fis-suq Ewropew.